F'wirja pittoreska fil-Port il-Kbir il-Ħadd filgħaxija it-Tellet it-tielet edizzjoni tal-Valletta Pageant of The Seas. Dal-avveniment beda bit-Tellieqa ikonika Tellieqa Telliqun fejn diversi persuni naqtu ftimijiet biex jibnu bċejjeċ tal-baħar bl-użu ta' materjal riċiklat. Segwi kien hemm ir-Regatta li fija pparteċipaw il-klabbs tar-Regatta tal-Marsa, l-Isla, Kalkara, Bormla, Birżepuġa u Birgu. Iżda din is-sena kienet b'differenza kif għall-ewwel darba ir-Regatta saret b'qaddiefa nisa biss. L-avveniment intemm bi spettaklu mill-isbaħ fuq l-ilma bl-isem ta' il-Mappa. L-avveniment kien jinkludi l-parteċipazzjoni 34 dajsa tal-luħ u 20 dajsa tal-pass. Luħ tad-dajes inbidlu f'mera li fuq antwerew diversi projezzjonijiet marbuta mal-Belt Valletta. Il-kunċett artistiku ffoka fuq l-esperjenza li jgħixu residenti tal-Belt Valletta u l-artiġjani li jaħdmu fil-Belt, b'mod partikolari x-xogħol marbut mal-idejn bħal ħaddieda, inġiniera, arġentiera u dawk li jdoqqu il-qniepen. Il-Valletta Pageant of The Seas ta' din is-sena ntemmet ukoll b'wirja piroteknika u kellha d-direzzjoni mużikali ta' Andrew Alamango, direzzjoni viżiva ta' Charlie Kawki, direzzjoni artistika ta' Chris Baldwin u disin ta' dawl u koordinazzjoni viżwali ta' Petko Tanċef.